Anke jekk huma 4 l-kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, iktar minn nofs l-elettorat isiba diffiċli biex jażel preferut minn fosthom. Dan skont stħarriġ tal-opinjoni pubblika mill-Malta Today li jikkonferma s-sentiment fost ħafna li mhumiex kuntenti bil-kandidatura għal din il-kariga tat-tieni l-ikbar partit f'Malta. Fil-fatt kienu 54.6% dawk li ma kinux kapaċi iwiġbu din id-domanda. 17.5% qalu li ma jridu lil ħadd minn Chris Said, Adrian Delija, Elix Perici-Kalascione u Frank Portelli. U 37.1% ma wiġbux id-domanda dwar li l-min għandhom jażlu bejnietom. Intant l-istħarriġ juri li fost il-pubbliku b'mod ġenerali hemm taqtija ħarxa bejn Chris Said u Adrian Delija li għandhom appoġġ ta' 18.1% kull wieħed. Fost in-nazzjonalisti, Chris Said igawdi mill-appoġġ ta' 29.2% u Delija 24.2%. L-istħarriġ ipoġġi ferm iktar lura lil Frank Portelli u Elix Perici-Kalascione. Però it-Times of Malta użat l-editorjal tagħha tal-ħadd biex tappoġġja lil Elix Perici-Kalascione. Intqal li Perici-Kalascione wera li hu l-iktar kandidat li jista' jqum għall-okkażjoni. Skont l-editur tat-Times, Perici-Kalascione baqalu ħafna x'jaqdef, imma mażmien jista' jirbaħ ir-rispett li jkollu bżonn mexxej. U f'botta ċara mit-Times of Malta lejn Adrian Delija intqal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux bżonn new way, mod ġdid ta' kif issir il-politika. Lanqas għandu bżonn xi ħadd li ma jridx ibih il-każini, kompla jintqal din id-darba f'battuta ċara lejn Chris Said. Għax skont it-Times of Malta, il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn xi ħadd li jkompli fuq il-passi ta' Simon Busuttil. The party needs someone to finish what Simon Busuttil started, kiteb l-editur tas Sunday Times of Malta.